Diversi għaqdiet lokali u internazzjonali jingħaqdu barra l-Parlament f'azzjoni simbolika u ta' protesta kontra dak li għaddej bħalissa f'Gaza. Il-ġimgħa fil-għaxija kienu bosta li naqdu fi protesta sabiex b'mod immedjat jifqu l-ħruxijiet fil-medda ta' Gaza. Madwar din il-protesta l-attivisti żammew bosta kartelluni bil-krim Free Palestine u Sanction Israel fejn anke wrew ritratti u xeni dwar il-vjolenza u l-qerda li qed ikompli affaċċja il-poplu Palestinjan. Waqt din il-protesta laqdiet tennew dak li ilhom jgħidu lill-Gvern Malti sabiex jikkundanna lill-Iżrael u jsejjaħ għal sanzjonijiet u anke jipprojbixxi vapuri Maltin milli jitrasportaw armi u materjali oħra lejn l-Iżrael. Huma wkoll appellaw lill-Gvern sabiex b'mod immedjat jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan. Barra minn hekk l-attivisti saħħu kif din l-aggressjoni Iżraeljana f'Gaza ilha għaddejja kważi sentejn, b'konsegwenza li aktar minn 600,000 persuna nqatlu u numru sostanzjali ta' persuni batu minn nuqqas ta' ikel. F'din il-protesta kien hemm l-Ambaxxata tal-Palestina ta' Malta flimkien mal-Ġustizzja għall-Palestina, Moviment Graffiti, The Lebanese Advocates kif ukoll The Watermelon Warriors u Youth for Palestine.